Turu nafu għaffajt li ma konniex nafu fuq daw il-kopji, bla dubju la għanna lil-daw it-tlet irġilmana għandhom il-better half, mux vera taħħom. Il-nofs liħor. U għalek nibda mill-ewel, sinjuri, ħalli nilqaw il-nofs liħor li xikultant mux il-nofs jamlu, ma jamlu il-parti sew tal-kopja mux hekk. Nilqaw l-nisa tagħna l-lum biex bekk naqdu l-kopji tagħna, nagħtu merħba lil-mara ta' Benny lil-Tonja Grima, tlaqna! Profsajt, bil-mod hi, murtiħbewsa, mela tiħbewsa, tila ben, ħanibdew bit-tajja. Muma, nilqaw ukoll dawn huma friski. Għadhom kemm iż-żewġu ftit tal-ġimgħa ilu nistgħu ngħidu u ġejjin ukoll anke mill-qamar il-għasel tagħhom. Nagħtu merħba lill-mara issa ta' Nil, Sinjuri Lien Darmanin. Hi Lien, profsajt tajjeb, murtilu hi, murtilu. Mhux fuq wiċċu ta' bewsa fih. Mela. Tatla murtilu, mhux murtilu waħdek. U bla dubju, Toni Camilleri, hi ħatli fi. Liljana! Xinu, mela, bewsa kbira u lil-kulħadd. Kif intom, kif qed tħossukom? Naf illi qabel dan sibtek ħassitukom naqgħet eċitati ħabba l-isfidi li jista' jkollkom u l-verità u lil. Is-suġġett qatt ma ħareġ, kien hemm ħafna affarijiet jilagħbu għas-suġġett. X'inhu Nil? Is-suġġett ma konniex nafu x'inhu Għax aħna dilkom ħafna affarijiet biex nikbulkom, però fil-verità. Nistennew naraw x'inhu ġej kif għattikom ħassuna affarijiet li ma konniex nafu. Ħafakkarkom mill-ewwel hemm l-SMS ta' sibtek miftuħ, ibdew bagħtu l-messaġġi u għajdulna dik id-destinazzjoni 506700 id-destinazzjoni tixtuqu tmorru fl-Ewropa li ttillea l-Injazzjonali Air Malta. U xi ħadd minnkom propju l-ġimgħa d-dieħla stess nħabbru r-rebbieħa ta' żewġ biljetti mal-Injazzjonali Air Malta, żewġ titjiriet fejn intom tixtiequ fl-Ewropa bit-taxxi fuel surcharge kollox inkluż. Grazzi wkoll minn qalbi lil Hamilton Travel l-Aġenzija Uffiċjali ta' Sibtek. Dawn ir-rigali se jkunu tagħkom sempliċiment SMS għalhekk kabdu u bagħtu l-messaġġi issa ħalli xi ħadd minnkom ukoll jista' jerbaħ propju dawk ir-rigali li għandna. U nagħtu merħba wkoll il-ġożma li nsab magħna ħalli naraw ma' min illum se jmur l-ikla tajba. Insellimlek. L-ikla tajba din il-ġimgħa l-għonet proset għandek vera tiċħelu. Thank you. Proset. Ismani, u Jiena mhux se dadni ma qassamx l-ikel aħseb wara issa kemm ħajduli. Mal-mejda tal-ħelu għax għandi sweet tooth, ġifieri. Għandna l-ikel, għandna x-xef u ġifieri. Mela, U għamil kollox illum. Kollox, le għandek proset. Thank you, Tilqala, napprezza. vera proset. Għandna tiċħelu. L-ikla tajba l-lum ħalli nagħmilha ma' Amanda Ċappara tal-Irkant. U ovvjament bħal kull ġimgħa nid il-kompetizzjoni ta' Facebook, itlu fil-Facebook page ta' Sibtek hemmhekk se ssibu l-logo tal-Aroma u saqsu mistoqsija personali diffiċli li tridu lil Amanda Ċappara u jien se nwassal dik il-mistoqsija waqt l-ikla tajba u xi ħadd minnkom li jagħmel il-mistoqsija tiegħu se jerbaħ starter main course u dessert tal tnejn min-nies ikla kompluta ġewwa l-Aroma Restaurant. Jistgħu jisaqsuha kollox. Jistgħu jisaqsu kollox u jiena l-iktar waħda diffiċli ħalli nsaqsila waqt l-ikla tajba. Mawx għalik. U xi ħaġa oħra esklusiva dal-waqt ħalli taraw l-isbaħ siltiet mit-tiċ frisk ta' Nilu li jien, ġifieri. Nissuġġerikom tibqgħu hemmhekk. Ħalli taraw xi ħaġa vera. Tiltawni aktar tard mela. Grazzi ġożma ħajmur ikompli għax hemm ħafna wkoll x'isir. Mela, bla dubju, issa drajna il-bsunnuċċali, għax aħna dilkom til-bsunnuċċaliet, meġib il-nuċċali, qabdu l-pinna fidejkom għaliex wasal ħin ħaniffirmaw il-kuntratt. Il-kuntratt tagħna waqt Sibtek. Mela, fl-aħħar ngħidu l-kelma verità fl-imkien, okej? Jiena u taħt niffirma li naċċetta dak kollu li ser isir fuqi u solennement imwijat li se ngħid il-verità. Il-verità kollha xejn inqas mill-verità. Iffirmaw ħanarawkom, kulħadd jiffirma. Mawx għalikom, il-kontratti lesti ullum ħalli narawhom, hemm huma ffirmaw, allura il-verità ħansuna fuqha minn hawn u ftit sekondi oħra fuq Sibtek ibqgħu magħna, bqgħu hemm, tiċċaqlux, bqgħu hemm. Preparati? Għaliex Awlien miskina vera tibża, all right? U nilet jieħu gost, ikollu jitħaq. Għax bitajt l-ispera ma jgħidux li l-ewwel, imma għatti loqgħod attenta x'id-direttur naqa' kattif, Imma. Benny għadu ma daħalx maħna, ma s-satlu ħanibatlu e-mail un bat nispiegalu. Le, għamistu l-mobile flight mode. Naqbżu mija. Mela,
ħanibdew il-logħba verità jew sfida. Ħatibda Liljana Camilleri u naraw min id-direttur tagħna se jagħżel biex Liljana ittieħ l-sfida. L-ewwel persuna li se tintgħażel bil-fors se ikollha tagħmel sfida. Tlaqna direttur. Jibda leċitament tajt Nil, Lien, Benny, hi Benny, Tony, xejrilhom Ton. Jew Tony? Tony Camilleri! Ħanibdew bl-sfidi Tony. Ma nafx senġaluk tagħmel. Mela, iftaħ id-der. ċempel il-ħabiba tijak, Poli. Etnej li jena ċempel il-ħabiba tijak, intom bis-serjeta. ċempel il-ħabiba tijak, Polina Ġuż, biex tajdila li għanda ID card, li inti għandek l-ID card taħħa depo tal-pulizija, ovvja. Għalix sabu għax nis u ġabu innaw. Issa biex kun forsi kta kadib li tamilek, jon kella ta' parsinti sibta, un battista li ta' parsinti għandek grazzja maħħa jew hekk forsi, namlu hekk. Flok tajdila, x'taħsbu, flok tajdila pulizija, kella pulizija, mux ħatu daqsek, ta' parsi persuna. Hawnhekk għandek l-affarijiet. Għandi affarijiet li ħan nipprovaw nbidlu daqsxejn. Eżatt, titfaħħom għax issa importax. L-aħħar li kellna mhux kollha kienu ħana tkellemek. I'm going to ask you something which you can't refuse. Mawx għaliko, tara sa id-direzzjoni titalmu. Mela, ħanċemplu l-Polina ġust esperta rispondi għodu kwiti, għalix irrit jgħidila li il-fet lajdi kartu sabaw. Nisperaw li rispondi. Hello. Hello? Hello. Hello, għandek klassa tal-Pulizija tal-Belt. Hey, inti Polina Ġuż? Yes. Għannak identity card hawnhekk. Inti tleft l-identity card? Madonna, ma nafx possibbli. Ma nafx saħi, tijak, ħares ħaniftehmu. Inti Polina Ġuż li tidher fuq it-television? Iva. Kemm jien fan tiegħek jien. Nieħu pjaċir narak. Għandek. Ed għandek l-ID card. Iva. Mela din li għandna fidejna ta' minni allura, kellek nejja għaw ma biddiltomx. Le, ma jistax ikun. Ħajkolli ngħidlek ta' bes qabża saw ta' ġib l-ID card miegħek. Mhix problema. All right, l-assa tal-belt jew kellha iżjed konvenjenti għalik ir-rabat? Le. Iva jole, hej. Mela jien eżal ħanara. Oh, l-paċenzja kemm. X'qed tagħmel hemm? Programm, mhux ġifieri ma sax nitlaq minn Tellifnik ġifieri. Ovvja. Mela, għandi għaw tad-disa nista' niġi wara? Għal xħin imma ħin. Ikunu d-disa, ngħidlek x'id-disa jkunu. Disa ta' billej. Mela. Issa trid tiġi, mela fid-disa ta' billej. Ewwejja. Lassa tkun magħluqa mbagħad fid-disa ta' billej. Vera, ewwejja. Ħares, ħanajdlek. Għax jiena bejnietna taf kemm niffansjak. Konnu pjaċir nisimgħek fuq ir-radio ma dak. X'kien jismu dak? Ewwejja, isma'. Aw. 7902 number tiegħi ħej. Inti Tony. Inti Tony. Tony min ħi? Camilleri. Le, Tony Camilleri. Dak li kien jagħmel programmi jak. Le, mhux narfek, mela ma nafx. Isma', nista' niġi għasa ma jridu jkunu d-disa. Ma sax niġi qabel, inkella ġurnata oħra. Xi ġifieri għaddek mess binti ħanajdlek. Ma tistax ikollok żewġ ID cards. Issa randa. Ma jistax ikun, qiegħda fuq jiena. Imma inti forsi kellek xi oħra u tlifta? Le, żgur ma kellx oħra tlifta. Jiena l-ID card għamilta ġdida, għax rid tinsif ġifieri ilu ħafna ġifieri qatt nistennihom jibatuli biex imur nagħmilha jien. Jekk nibatulek karozza tal-pulizija bl-iskorta, jiġi għalik il-marsa. Ma nistax nitlaq issa jistgħu jibatuli li kemm trid il-karozza, ma nistax nitlaq issa. Ħares, għax aħna bejnietna qed naħsbu li l-ID card li għandek inti hija falsa. Mhux hekk. Le, żgur mhix qed ngħidlek jien nafx qed ngħid. Jiġifieri ejja meta trid tiċċekkja. Fjum hija waħda ħdejja ħankellmek. Inti ma tistax ħadd ifranka li ħafna nkwiet mas-superjuri tiegħi.
Ma tistax tiġi issa inti. Jekk fil-kas jistaw jiġu bl-ID card li tajdi norik tijaj, ġifiri u jew intom, u namlu ħajkolli wafqekaw, inti ma tiddettax x'jagħmlu l-pulizija. Aħna ngħidu Iva, vera, imma jiena toqgħodx tgħidli jiġu bil-karta ta' identità biex iġorru ilek u bil-karozza, qed nibatlek karozza bl-eskorta. Ma tistax taħrab korta? Le, ma nistax, vera ma nistax għax ħanibdew programm aħna. Jien naħseb qed tkun diffiċli ta'. Kont nagħmlek mara aħjar lilek. I can't, vera ma nistax nitlaq dis-sekonda, għax jiena hawnhekk għandi kru, jiddependi minni. Ma nistax inżomm lilhom u l-oħrajn jistennew lili. Ġibhom miegħek il-kru inti jekk fil-każ. Ejja. Hello, Pauline. Pauline. Qed tismani? Jina Ryan Borch fuq sibtek. Hello. Bħalissa, dik kienet kendi telefon minn għadħat Cliftoni Camilleri. Blajta, Poli. Blajta. Isma, Arastu, at one point in tonight. Imma mbadda wart il-ħsieb. Li, mbagħad istajt imma qed nqisu l-leħnu qed jinarfa fil-ħasin qisu mhux hu, qisu. Ejja. Grazzi, ħanħalluk tkompli, bewsa kbira lilek u t-tim kollu. Grazzi ħafna, thank you. Grazzi ħafna lil-Poli li kienet magħna mela. Ħankomplu proset. Tu applaus il-Toni Camilleri għamilha vera tajjeb, waħda law. Għax biex persuna tkun taħdem miegħek u ma tindunax, xi vole. Mela ħankomplu għaddejjin malien, ħankomplu malaj sfida jum kella verita min se jiġi ħattijilu jew tila li jen tlaqna. Tajba kienet. Tony, jista' jkun terġgħu tiġu l-istess nies, Sa nafx. Ejja, x'id-direttur tagħna. Neil. Sonja. Jew Benny. Benny! Mela! ħanġi, u paċenzi, ħan nispjega issa. Mela, għax inti trid kif spjegaw lek l-ewwel. Jew tażel li tuġeb mistoqsija u tittajt il-verità ta' tkun ħarxa, jew tagħmel sfida. Tipo mhux ħatkun telefonata x'inkella aħna ma nagħmlux l-istess. Tkun xi ħaġa oħra x'tagħmel. Il-min? Inti għajdlili, mbagħad ngħidlek ix tagħmel sfida jew Mistoqsija naħseb. tagħmel sfida. Sfida, u Tagħmel sfida. Sfida. Nagħmlu sfida. Mux qed jgħidha sfida. Għamel għamel sfida. Tiħli sfida li jen ħana raw se jgħamel. Sib mara mill-udjenza u trid titimak 10 kejkijiet f'minuta. Le, di xini differenti? Le. Mhux kejkijiet. Xkejkijiet. Ġiħi l-bombi. Mela. Minuta u inti taqta x'inhuma? Mela. Ingredienti. Helwiet. Helwiet. Helwiet, ma jimpurtax. Mela, ejja. Hello nħobbu. Kejkijiet. Kejkijiet ta' mill-Omtonja, m'għandekx problemi. Mela. Ħalli għandek kollox preparat, ħanaddu fej il-mejda, tħobbu l-ħelu. Hello. Mela tajjeb, għalek għatlek kull sfida jien. Mela, ejja għawek ħanaqulu għajneħi u ħalluħ. Mela, poġġi għawek. Neħħi nuċċali? Neħħi nuċċali malaj. Malaj, sal-mara nazlu aħna. Stenna. ħanġi dik il-naħa. Ġifieri x'irid nagħmel jien? Stenna, jalaw. Mela, hija hekk. Neħħi nuċċali, għax ma nix sada bin. Mela, hekk, ettara, mela, sinjura, tiġi sinjura malajja ħatitimaw hi. Bil-kunsens ta' Tonja kollox sew. Għanna l-candy table għawek. Għatu applaus il-sinjura, għajdli xisima? Xisima s-sinjura? Rita, applaus il-Rita. Eja Rita ħdejja. Grazzi li għedha maħna, mela, għota għawek. Għala Rita, ħallinduru mal-mejda, all right? Mela, ibda minn da. Tista toħoda bdi u jrid jaqta. Mela, Le, ħelu ħantu. Hi, bil-mod, ibda tiħrit. U ma importax eħe, mela. Tittajd li xini? Xini? Ejja law, Rit. Tal-ġuġu. Mur minn wara Rita, mur minn wara Santikin. Mela, tal-ġuġu ma xini, xtom, ġuġu, kollu ġuġu. Xtom, mamma? 1. Ma nafx. Ma tafx, menti ma tijafx. Toma ta' Għali jikun għatli Tonja. tal-mint. Mint li kienix, proset, tajjeb, ejja. ħanadduwaw. Mela unek għannoħra. Ha, ħantik wahda.
Issa di tonder, kif ħat tfaxxilu. Fidejk, Rita, hi. Fidejk. Tiħ. Tittaqta di xini? Ejja. Tilu. Iftaħ, bilmo. Xini? Thank you. Xini, dajna xini? Mela. Allum. Ma nafx ta' Ma tafx, imma kħed intomlok it-tomom, ma tafx. Ejja, naqa bil-lews? tal-lews. ċini ma tal-lews? Ma nafx ta' ma nifhimx jien da. Kienet hazelnut bol ta' ċikkulata. Memx tagħmel. Ekkont Mela, tiħdi, ħankomplu ekkont ħatajt mela kif ma t-tix. Ħarita fidejk, tajnik ix-xorrit. L-ewwel darba ġejt magħna fl-udjenzu, tuħu gost. Dik laqwa. Tajjeb, Daw tal-affom. Tas-sokkor? Kolla fihom naqat sokkor u kolla ħelwin, u għax ħelu. Imma x'fiha? Fiha xi ħaġa partikolari nagħmlu bihom dawk il-blalen. Illi nagħmluhom anke fi żmien miliet, konna nagħmluhom l-iskola fi żmien meta kien ikollna l-home economics. X'inhuma dawk? Dawk il-bojot iż-żax. X'inhuma? Coconut. Coconut, fil-fatt hija mushroom, coconut mushroom, l-aħħar waħda. U ejja, nuhu gost. Għaxet, il-formaġġet jgħid miegħi, ejja. Mela malaj, tal-aħħar. Ma nafx ta' X'fiha, x'toma fiha? X'toma fiha? Milky Bottles! Milky Bottles. Ma għadakdex, grazzi Rita li kont magħna, ejja postok, ejja postok mela. Ommi ma. Inti x'tinti mawtona, majti għamx. Ma beni m'għandekx problema għall-ikel. Mela. It-tieħ ħajjiklu u ma jafx fih. ħansaqsukom malaj, tkunu fil-qosor, għax il-ħin kontrina. L-iktar moment imbarazzanti tagħkom. Tonja. Tiegħi u ta' Beni? Tiegħek. Tiegħi? Ma nafx jiena. L-iktar moment imbarazzanti. Meta l-ewwel darba li rreċtajt kelli nkanta, waqaf il-pjanu, ma rridx jaħdmilhom, min kien għallimna biex inkanta bditieli żewġ noti ola mill-inkanta jiena, xi wasalt f'nofsa stunajta. Li jen? M'għandix idea, bżet niftakar bħalissa. Għajċa ħaġa, Vera, ma tantx nistien. Le, m'għandekx. Liljana? Mela, għal-bidu li qed insuq in-niżla u kien tiela trakk tal-ħaxix ma' roundabout u l-qattu fin-nofs. U inqaleb it-trakk u beda niżel il-frott kollu ma' niżla u bat jiena waqqaft il-karozza u mort niġri u dak iż-żmien kienu Out of Space 1999. Jgħid ġrali sparixxajtu. Għax sibtu sparixxa, menx imbagħad ġie minn warajja għal inti orrajt sinjura, tlażikx qata tajtni. Veru? Lazgur imbarazzanti sew. Mela, ħalli nkomplu bil-moment imbarazzanti wara daw ir-reklami. Ħalli nisimgħu tal-irġiel, xtaqt infakkarkom malaj, ħana tnieħdu gost hawnhekk u nitqu għada minn nofsinhar sa nofs il-lejl fuq TVM2 anke l-istazzjonijiet l-oħra kollha se tkun għaddejja hawnhekk fuq dan l-istudio f'dan is-set maratona l-Inspire. Ġifieri importanti li tkunu magħna ħanieħdu gost ukoll, ħankun magħkom live għada fuq TVM2 minn nofsinhar sa nofs il-lejl. Importanti għaddu donazzjoni tagħkom u tieħdu gost magħna għada propju tinsewx il-ħadd. Ħankunu magħkom xandira diretta. Ħamorru ftit reklami, se nkomplu nisimgħu il-moment imbarazzanti ta' daw it-tlieta u għandhom xi rakkuntaw, u nkomplu l-sfidi u l-verità minn ftit joħrib hawn. Fl-ispirtu tal-miliet, mela, konna din nitkellmu fuq il-moment imbarazzanti tal-personalità tagħna u li jen l-ewwel miskina imbarazzat għax għedu l-verità, tipo mhux daqs il-personalitajiet, allura weħlet u fil-fatt li jiġrila ħafna għadni laqgħet reklami ma jġrilek xejn, għaltinajna l-iktar ħaġa li vera timbarazzani huwa. Meta nkun edha ximkien fil-kwiz, per eżempju, mhux bil-fors fil-kwiz, ġili anke nkun waqt klas il-ġim u jaqbad nissullussu għax imbagħad ħafna bih. Pażrinċijiet, Tajjeb, Tony. L-istorja hija inkredibbli ma vera, l-ġrad vera ġifieri ħafna snilu, kont ġejt inkanġat biex inkanta ġo Grizma ta' tifel
u il-post kien iż-żejtun, meta saqsejt is-sinjura li ċemplit li għattela fej għat li każin tal-banda taż-żejtun u jien ovvjament mort bil-każin tal-banda taż-żejtun għal-majt l-apparat, pajtiela saqsejt il-waħda mara għattela fiex intridni nibda. Għalt li mhux intrid inti u bdejt u għamilt dik is-sija tiegħi inkanta f'dan il-parti tal-Grizma. Għadda ftit ta' żmien meta spiċċajt minn dan il-parti ġifieri għadda żmien u l-akkordju kien li iċċempilli biex nibatila l-kont. U għadda xar u di ċempila telefonata ma ġietx għat mela ħan ċempel jiena. ċempil tila tra sinjura Toni Camilleri li risponda tifel. Għatlu nista' kellem il-mamma please? Għalli min inti? Għatlu Toni Camilleri. Ma, għaw Toni Camilleri fuq il-telefon. Ejsa ħej, raġel u kolda, ħankellmu naqra. Għattra ġara sinjura ma ħattux gost jiena. Dan, ma ħadniex gost. Laqqas biz ġejt int, it-tifel dam sa nofs il-lej jistennik biex Mort kazin fiħor ġifiri. Mort kazin fiħor. U meta spiegajtila ġifiri, għaltli allora di ma għaltlekx, imma bat għadda snin, għaddew snin, u jina di bajt misteru għalija xġara, u kont għed inkanta l-imnarja, u nara l-din il-senjura li kantajtila fil-Grizma. U kellimta għaltila xġara, għalt li jina ħsib li xaħat batek bħala present. Oh, ma t-tix tort laqqa, so. Ma ti vera tajba, Nil, inti. Le naħseb, waħda fani Brazzandi xrudejja, ma niftakar palissa milux għamilt return tijaj ġo ground tal-futbol, li fimni, minix xie futbol grib, u malliġ il-ballon saqajja fl-iktar area sħan tal-ground, u tafxin fuq għada qoddim, flok xut jajġolla sta xut jajġo mara ta' wieħed li nmiddej ta' sni. Issa tal-bowling, ma kienx l-sport fil-post. Ma fimni. Il-ballu mustu passi weġġa, ma għalit ma weġġaċ. Nisjan salmu l-għamil għu kettalana beni. Jena xiex t-ċuri da pajmeton għandu u fil-lokandu konti għat wahdi. Turista ħad pieċir ma kienet serata tal-ġent. Kull ħagġiġi għod bedeja. Daħal il-manager. Għallik għal juri krep għalli għawħom u dan li għawħom għal juri krep. Kienet ċajta. ċittu, rissa għallu li, who's that man? Ma kienu xafru l-manager. Għallu għamkum, we're going to report this man. Tom, that's the manager. U kont imbarazzat, għal-mewt niftakar. U provi għamillek ċajta. Għamillek ċajta, ma għad għad kwiet. Kienem forsi 200 euro. Daħal da għalli jogħuħom għalli juri krep. Xaqbat mija. Muxek. Ma ħatta bis-serjetà jena. Kisra. Mbaċ, bada jdur il-nis kolla, jdilom jisam ġewok, ma għallom xina l-manager. Tajjeb, mela, smajna l-għed imbarazzanti ta' nistana l-lum, issa qabdu il-whiteboard, qabdu l-marker, għalli xħatif votaw għall-iktar storja, il-kredibli l-iktar storja li oġbitkom, l-iktar moment imbarazzanti tal-personatajiet illi l-iktar forsi daħqitkom u oġbitkom. Ivvotaw, ħanaraw min se jirbaħ. Mela, l-ewwel beni għaxin sejt ngħidlek, issa ngħidlek xirbaħt, għaxin tirbaħt l-ewwel, xorta rebbaħnik, issa ngħidlek. Ħalli jivvotaw l-ewwel, issa ngħidlek. Mela, Tonja, ħanibdew minn Tonja. Tonja, tivvota għal. Ħankun diplomatika, missa naġġel ir-raġel tiegħi, ħanażel lil-Tony. Tony, all right. Mela, Liljana, Lil-Nil. Jina mux diplomatika, għax veru tajba kienet ta' Tony. Tony! Jina għazilt il-Liljana. Doftemu ta' Lele, għaxe, għaskan nabija. Għazilt il-Liljana, għax naf kif il-suq. Għaġveri nista' nimmaġna dan il-raġel xqata. Proset, Nil! Jena tal-falsa stikka ta' Tony. Tony, mela sissanna tlita Tony. Inti, Beni? Tonja. Lil Tonja, mela rebaħ propju l-iktar moment tajjeb kien ta' Tony Camilleri u Tony Camilleri. Inti irbaħt propju għandek il-foodpack grazzi lil James Caterers. Ringrazzjaw ħafna l-James Caterers li qed jagħti ukoll dawn ir-rigali u inti għandek il-foodpack biex tista' tieħdu miegħek u tista' tagħmel ukoll party ma' Liljana. Intui. U l-ewwel ukoll, Beni ħaw ukoll il-foodpack. Grazzi ħafna l-James Caterers. Ringrazzjahom ħafna ta' dawn ir-rigali qed ituna propju minn programm mal ieħor. U erbaħt ukoll għandek borża mlija ħelu. All right, grazzi lil Dylan's House of Candy. Grazzi ħafna. Rajin, ma rridx li Beni jieħu għali ta' għax ta' Beni kienet tajba ċajta. Ma jien ħassejt li m'għandix nivvota raġel. Issa mela nfutaw l-iktar storja bla sens illi darilkom
illi di jew da tkellem vera bla sugu. Ivvutaw, tlaqna. Dik attiva, ma dak mu sibtek, mux vera, sur floor manager. Le, ma tistax. Ivvotaw, Tonja l-esta? Jien insejtu. Ħanibdew minn Tonja. Tonja tivvota lil? Aħfir li Nil! Inti tivvota lil? Malaj, malaj. Ismu tat-tarf. Il-Beni? Ora, tiktiba xorta ħalli narawa. Tivvota l-Beni, għattanti xem il-mara tijaw ħdej. Mela, tivvota l-Beni. Inti tivvota lil? Toni, erġajt. Il-Toni. Għalli ma nġiliċ ma l-oħra, għax il-Toni inti għanna u jaddilu. Tajpu fil-ħazin, inti? Nastjeni bid-dritt li tatin il-Kostituzzjoni. Le, tinti vota ġad l-fors. Le, mawx astenimentaw. Mela, il-Sinjura. Illi jen, all right. Mela, sissa għanna support kull wieħed, inti Nil. Għadni għet nix jismu. Ejja, malaj, malaj. Għax tijak ma smajniex. Malaj, għax il-ħin kontrina. Beni. Il-Beni. Citazzjoni. U int l-Nil, mela għedin. Tnej Beni u tnej Nil. All right, imma minn se għamil il-loba peress li għamila Beni l-ewel, ħaj għamila Nil. Nil, ejja manna ħatra fil-loba tal-pizza Petrus, lana! Ejja. Mela, suppost inti f'daw l-affarijiet. Tifhem, mela tarani. ħafna. Għandek minuta, ċan sort intikom dari li għarrit ma nidix dari. Mela, trid tajd li mqar 3 ingredienti li fija il-pizza. All right? Mela, ok, mela ħanibdew. Għanna l-pizza Petrus, il-minuta telqet. Ok, tlaqna. Ħanneħelek il-frenza, bil-frenza, ja? Kien nejda di xaħġa. Ma tmajtu xejja għaw il-lum ġgid maħa. Jima nisimaw, xu jisma. Alla jbir, 3 ingredienti. Salzet. Salzet, proset. Ġobon, mushrooms. Ġobon le, ma salzet u mushrooms tajjeb, eħe. Għax ġobon ta' da mux kolla jkollhom il-bicċa kbira ja, ingredienti ieħor. Pizelli. Pizelli, proset! Għanna 3 ingredienti. Dik kienet faċli, ta' xef li jint, kiku ma qtajtix, kiku l-għamix kienu jgħamlu lek. Mela, għawnek għanna il-pizza Petrus, fad dik kienet il-pizza special, grazzi ħafna l-pizza Petrus, tolbok taż il-pizza tijak, Maltija, marinara, capricciosa, 4 formaggi, fungi, special. Maltija, u Maltija. Mela, dina ħanżommu għawnek, taħraq ħalli tuħdu bieċa kull wieħed ukoll postkom. Mela, ħammorru issa minn ħaġa l-oħra, ħaniltaqgħu ma' Debi u għadu attenti għal dal-filmat, ħaniltaqgħu mal-persuna li tagħmel il-fjuri minn ġimgħa l-ġimgħa u attenti għal Debi x'setajt, u anki x'għandha magħha x'nasaqsikom mistoqsija. Tlaqna. Nsemmilkom jiena Debi Kassar. Kif tistgħu taraw llum ippreparajna żewġ bukketti differenti tal-arusa u ħankunu qegħdin nitkellmu fuq differenzi ta' bejnietom. Jiġifieri ħankunu qegħdin nispjegaw għal ma staġun huma l-aktar adattati, għal ma tip ta' tieċ jekk fil-għodju u fil-għaxija u ħanitlu wkoll anke fil-proporzjon tal-qis tal-bukkett għal mal-figura tal-arusa. Mela kif tistgħu taraw ħdejja għandi bukketti bażat fuq l-abjad fuq ortensi bojot, għandu touches ta' roses rosa ċari u fillers oħrajn. Mela, ir-roża huwa kulur ċar. Normalment, il-kulur li jkun hemm fil-bukett tal-arusa jirrifletti l-kulur mażul għal bqija ta' dekorazzjonijiet tas-sala u tal-knisja. U anke jirrifletti il-kulur tal-ilbies tal-bridesmaids. Issa, il-koll nafu li normalment iċ-ċar, f'dan il-każ ir-roża ċar, jintuża għal filgħodu jew nkella għal perjodu tas-sajf. Kif tistgħu taraw ukoll bħala qis huwa pjuttost kbir. U dan juri li huwa l-iktar bħala qis kif huwa l-iktar ideali għal tfajliet li huma ta' statura naqra kbira. U mbagħad ħdejh għandna bukketti ieħor magħmul minn roses ħomor, belusin. Kif tistgħu taraw il-qis tal-bukketti huwa differenti, l-aħmar huwa żgħar. Raġuni li xtaqna nurrukom isien differenti. Ovvjament dan ikun iktar adattat għal arajs li għandu figura kemm xejn żgħira. Ir-roses il-ħomor huma timeless, qatt ma jitilqu il-moda. Ir-raġuni li fil-passat konna nassoċjawhom ma' affarijiet traditional, illum ġurnata qegħdin narawhom farajes li jkunu dik kemm iktar avventurużi minn oħrajn li għal dik il-ġurnata ma' libsa bajda jagħmlu żarbun aħmar
dwifer mżibwajn homor, lipstick aħmar, u l-aħmar tal-bukett joħor sabiħ ħafna. Nispera li dak li qsamna magħkom kien ta' interess illum, nħeġġukom titlu fil-paġna ta' Facebook ta' Sibtek fejn tistgħu sibu aktar informazzjoni fuq dak li tkellimna fuq illum. Ringrazzjakom u nagħmlu appuntament għad-darba li jmiss. Ekku, grazzi ħafna, fakkarkom itlu l-paġna tek fuq Facebook, hemmhekk issibu anke sezzjonijiet ta' informazzjoni biex terġgħu taraw ukoll tieħdu dijat. Grazzi l Debbie. Ħansaqsi mistoqsija lil ħadd ħlif Tonja għaliex rajta kienet moħħajem. X'kulur kien il-vażun li kellha Debbie warajha? Silver. Lek, dak gandlir kien. Dispjaċini, ħajkolli ngħaddi fuq ħadd ieħor. Liljana? Abjad bi Firistofor. Proset, kien abjad, skużani. Mela, għalik għandna wkoll ir-rigali, però inti għandek ukoll food pack, grazzi ħafna lil James Caterers. Mela se nagħmlu party veru. Ekku, dejjem wara l-programm dejjem party. Grazzi ħafna lil James u l-Sinjora Michelle ukoll ta' daw ir-rigali vera sbieħ li għatuna. Għandna wkoll il-food pack, grazzi lil James Caterers biex tagħmel party intu u int. Naqgħu ma l-ġazma li ħadtikom ukoll ir-rigali, grazzi lil Romano Kassar u ħantuhom. Fil-fatt Romano Kassar tagħhom bukkett fjuri ek għal kull mara ta' kulluri differenti. Proset, mela, dak fidejkom, aħna ħankomplu minn hawn ftit sekondi oħra, ħanfakrukom se jiġri f'dan Sibtek, ħaniltaqgħu mal-moda ma' Fjona u għandna aktar sfidi u verità. Minn ftit ieħor bqgħu. Lura magħna ma' personatajiet ħankomplu l-verità, l-sfida u anki l-lob tagħna. Infakarkom fil-Facebook page ta' Sibtek tistgħu issa titlu hemmhekk issibu l-logo ta' Amrita u għamlu like u share u kummentaw għalfejn ħaqek li tirbaħ xatt minnkom se jirbaħ propju parsuletti magħmulin apposta likom, alright, bil-konsultazzjoni inkluża. Iktbulna dawk ir-rigali jistgħu tagħkom tinsewx l-SMS xatt minnkom ukoll jista' jerbaħ propju permezz ta' SMS vaganza titjiriet mal-Air Malta għal destinazzjoni tixtuqu intom propju fl-Ewropa mal-linja nazzjonali Air Malta. Mela, ħanitfadaw hawnhekk, skużawni għal ġissa ħanilabu logħba ġdida, il-logħba tal-Buona Trattoria del Nonno. U nsellim hawnhekk it-tim kollu fidejja. Għandi hawnhekk il-menus li ħantukom wieħed kull wieħed, ħilbsu n-nuċċali għaliex li ħanagħmlu din logħba ħatitlaq il-minuta, ħantikom ingredient u tidu tikbu żewġ platti li fih dan l-ingredient minn dan il-menju. Il-minuta titlaq issa. L-ingredient huwa it-salsett tal-Malti. Sibu il-platt mill-menju li fih it-salsett tal-Malti. Iktbu żewġ platti tridu tikbu. Alright, min se jaqta' daw iż-żewġ platti propju se jirbaħ. Fejn it-salsett? Se jirbaħ propju ikla. Alright, grazzi la Buona Trattoria del Nonno. Mela, araw sew, iktbu ħalli naraw. X'tib ta' salsett? Tal-Malti. Wieħed ġifieri jew? Wieħed nej, inti bis-serjetà. Li ingredient li fih salsett tal-Malti, inti suppost xef. Ingredient li fih salsett tal-Malti. Platt li fih l-ingredient bħala ingredient salsett tal-Malti. Aħna għażilna id-direttur għażel żewġ platti. Min ħajta daw żewġ platti li hemm iktar platti ta' bizzar tal-Malti, ma dik il-logħba. Min ħajażel żewġ platti illi għandu propju l-menju. Li fih salsett tal-Malti se jirbaħ propju l-ikla u tistgħu wkoll tmorru l-ikla llejla. Mela, lesti, tlaqna. Nibdew minn Tonja. La pizza maltese fiha salsett tal-Malti u char grilled Maltese sausage. Proset, ħannaraw inti xi ktibt? Pizza Maltija. Inti l-pizza Maltese biss? Pizza Maltese. Inti pizza Maltese ħa ktibt? Pizza Maltese. Tony, wara dal-wara. Tony platt wieħed ukoll. Dawk għandhom jiktbu. Il-pizza Maltese. Pizza Maltese u hawnhekk il-number 18. Ħana xi ktibt imma, xi ktibt. Pizza Maltese number 18. Ma ktibt xejn, mela barra. 18. Ma ktibt xejn inti. 34. La special, Lara special. Marinated. Lara special marinated. Ħanara. Le, ma fiex dak, ta' fejra, tu salsett tal-Malti. Ma fiex dak. Nesa jpoġġi. Ma fiex. Mela, id-direttur tagħna għażel il-char grilled sausages u la pizza Maltese. Rebħet Tonja! U għalek Tonja, ilma ma miħat murti kolton. U mux ovvja ma beni. Beni, mela, inti erbaħt ikla minant il-nonno, minant la Buona Trattoria del Nonno, nselli għonek għattim kollu, all right, u dik likla ija tijak. Grazzi ħafna, la Buona Trattoria del Nonno, inti għandek dik likla. Mela, ħalli morru, issa, attenti, għax il-lob tana ħajkompli għaddej tajjeb, Kif jażel menju s-soltu ta' jmur jikol fili?
Għax il-plat. Jien meta ġo restaurant nara n-nies x'inhu ma jieklu għandu bħal dan. Tajjeb. Mela, għaraw dal-filmat, ħaniltaqgħu ma' Dr. Frank moħħkom hemm għaliex ħansaqsikom mistoqsija jista' jkun xi ħaġa li qed jagħmel Dr. Frank u li għandu warah jew xi ħaġa li qal. Moħħkom hemm. Grazzi Ryan. Illum ħanitkellmu fuq suġġett interessanti l-użu tal-stem cells fi sbuħija. Ta' min jgħid li l-stem cells hija terapija li issa hemm l-istudju u l-evidenza tintuża ħafna fit-trattamenti tal-ligaments u tal-joints fejn ħafna drabi nies bl-stem cells bit-terapija tal-stem cells jevitaw li joqogħdu ikollhom bidlu l-koppa. Fi sbuħija l-stem cells għadu fil-bidu imma diġà hemm trattamenti li hemm l-evidenza li jgħinu biex bitkabbir tax-xar dak li min ikun qed jaqalu x-xar issir it-terapija tal-stem cells u x-xar jerġa' jikber. Mistoqsija waħda hija x'inhuma l-stem cells? Stem cells huma ċelluli primittivi fejn inti jekk poġġihom f'kull post isiru tal-post. Jekk poġġejthom fil-joint isiru parti mill-ġok, jekk poġġejthom fir-ras isir xara ġdida, jekk poġġejthom fil-qalb isir muscle tal-qalb. Ġifieri l-stem cells hija xi ħaġa ħadd poġġija biex din issir tal-post. Fi sbuħija jintużaw fl-iskars, jintużaw fil-wiċċ fejn id-dark circles tal-għajnejn, jintużaw f'ħafna postijiet fejn hemm bżonn regeneration tat-tissue. Mela, ħansaqsi lil-lien. X'inhuma l-stem cells? Xi ċelloli li fejn qiegħdhom jekk tqiegħdhom fil-qalb jaħdmu għall-qalb skont il-post fejn. Brava, m'hawnx għalik. Fejn qiegħdhom jitpoġġew fil-post regeneration tat-tixu għalinna. Mela, inti rbaħt ukoll il-food pack, grazzi lil James Caterers ukoll li tagħna l-food pack. Grazzi ħafna. Dak huwa tiegħek kif għattilkom waraw tistgħu tiltaqgħu kull ġimgħa qed jagħmlu personalitajt u jagħmlu parti bejniethom. Għax kulħadd ikollu li kellha tistgħu tagħmlu parti bejnietkom. Mela, li ħanagħmlu issa ħankomplu l-logħba verità jew sfida ħankompluha u fil-fatt id-darba jmiss il-Tonja u naraw min se jażel direttur tagħna. Tlaqna. Toni preparat? Jaf ikollok x'tagħmel xi ċajt oħra Ton. Liljana, eżaġġejtu faċċata xulxin. Mela Liljana x'tażel verità jew nkella sfida? Sfida. Kif trid? Sfida. Sfida? Ħanaraw xi sfida. Liljana daħet għal. Tu applaus x'għażlet sfida ejja. Le, sorry. Inti, le. Għawatien, sorry, xto. Rajna Toni wara. Mela. Trid kanta Love L-O-V-E ta' Nat King Cole lil-maħbub tiegħek. Saħi, tafa, dik id-diska. Mela, għana unek għanna l-mikrofon preparat tal-kant. Ejja unek. U l-klim. Il-klim ħantulek emmek u fil-monitor preparaw ħadċafx fu maħħa. Tlaqna bil-karaoke għall-love. Signori Liljana Camilleri, tlaqna. Okay. At me. Oh, it's for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone. No, love is more than just a game for two. Two in love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was meant for you and me. Insomma, mi għandi xorta. Proset, mela. Ekku, mawx għalija, mela, proset, miskja profizzajnija ma kienet taf xej, u għallura iktar u iktar. Mela, ħankomplu nilabu il-loba tana verita jew nkella sfida u din id-darba jmissu Toni. Toni, ħanaraw min ħatażel, min ħajażel direttur tagħnek namlu sfida jew nkella verita. Tonja.
Le, mux intħataz id-direttur. Nazel. Le. Għana raw min. Mux jien. Komplu. Vera, Tony, għazel, għanti ġibajtu. Psychic. Int għandek xaħġa. Psychic. Jaw, għanti ġibajtu. Hobba, Tony. Jien għan nistqarru qdam kulħadd. Jienu Tony nħobbu wis il-ċurċin. Isma. Għana, għanna l-program tal-koppja, għana ma nispiċċawx waraw. Le. All right, intalik. Not in that way. Nħobbu xurxin ta' vera. Infixklet, xħatazel, ħanerfu għaw, xħatazel, hi. Jiena sfida. Illum, kullħat l-sfida. Mela, Għanaraw da' xej. għanaraw xanda, Sonja tana. All right, Ton. Trid turina kif isseduċejt lil Benny biex joħroġ miegħek. Battika ta' kbira kienet nimma. Eja lawek, eja law. Eja Benny, eja dejja. Insejt kif kienet, Insejt kif kienet u ħat iftakari. Fidejk, ħalli naraw b'mod esklusiv ħbibtana tal-ispettaturi kif Tonja isseduċiet lil Benny biex joħroġ magħha. Ma nafx, tajtu xi platta jeb forsi, ma nafx. Fidejk, tlaqna. 40 sena ilu Benjamin. Ġodak il-ħanut, il-nadur. Fil-festa tal-nadur. Kont għedin t-xorbu, jien ġejt fuqkom, u bat nitħak. Jien ma kellim xej. U bat għattilkom, jiena Tonja, u inti għatlet, jiena Benny, u jien fimtek Denny dakinhar. Għax kelli ħabib mill-Irlanda kien jismu Denny. Kont b'tafem friends li aħna. Ma jtli kif saqsejtu hekk. Għatlek inti minn fejn inti? Inti għatli minn Malta, u. Għatlek aħna Maltin. Maltin. Ġejna l-festa ta' San Pietru San Paolo. Umbat bdejt tajdli li ġejt ma' ommok u ma' missira kaw, għax missirak minn nadur. U għek, u jien għatlek Santa Maria ħatarġa tkunaw, u inti għatli jiva, u. Umbat ta' taf xenti. Dejna. Umbat ġala, jdinna. Umbat kontila Santa. Kif, fuq. Le, umbat kontila t-tala tal-katedral Santa Maria u naraħ ijat fit-taraċ tal-katedral ijat iserra ek. Għatlu marra Benny jena. Għatlu marrajtu. Għattela kemm sabiħa dik il-libsa, għatli dik taf kemm naħdem għalija biex Xar sħiħ. Xar sħiħ. Biex kelli libsa Santa Maria dik tiftakara kif konna naħdmu. Dak iżmin kien żmien ieħor. Smajna l-istorja ħelwa ta' Benny u Tonja, proset. Mela, ma kienx daqshekk diffiċli tiegħek, Le. Imma, Ekk joħob, ħares li ħelu. Mela, jien ħanitlob il-li jenti ġehdejja, għalix u ġozmar jħu posta li xħan nilabu il-loba tal-kazamija, ħanajdlek x'se tagħmel li jalaw. Mela, inti kif esmuri, se taħsel l-affarijiet u hekk jew? Ili naħsel. Tajjeb. Għaxni li ħamma xejn naħsel. Tajjeb, mela, li ħat tagħmel huwa dan, tittaqqat par, all right? Par ta' prodotti għażel lill-persuni inti hemm ġozmar minn flokok, issa ġifieri saret il-ġozmar ukoll. U għandek minuta titlaq propju. Issa tlaqna b'min ħanibdew bil-mod imma. Taġġilx, ħammek titħalles lejn mojtek. Mela, Tonja. Mela, nibdew b'Tonja u naraw x'għandha Tonja. Ollu l-prodott ħalli naraw x'għandkom. Il-fabric softener, in-naħa l-oħra Tonja. Okej, tajjeb. Min? Haris. Benny. U naraw Benny. Benny għandu il-fabric softener ukoll. Prosa taqgħod il-par, forsi nsibu par ieħor malaj? Mela, Neil. Sissa ġarba imma. Mela, naraw Neil bil-mod x'għandek, inti għandek il-floor wash. Għarrajt għandek il-floor wash il-Maltiuż għal kazamija. Taħdeja l-oħra xisimu palissa. Taħdeja mi? Mux ġozmar l-oħra, taħdeja. Liljana. Ta' Tony. Liljana ta' Tony ċandek dawar naqra ħanaraw. Dawra xie naqra jila xie naqra ħafna. Għandek fabric softener u koll. Naħseb. Mela, Tony. Mela, titħaffef naqra, mela ħalli naraw sekonda. X'għandek Tony? Il-floor wash Maltiuż. Jista' jkun ikun hemm ieħor bħalu min għandu. U nista' nerġa' ngħid ta' Neil. Skada l-ħin, imma Neil kellu bħalu ma' kulur differenti. Però ġorta waħda nxrek ta' għatfar, allura irbaħt il-prodotti Kazamija, proset! Eja postok! Għataħsel iktar. Mela, ħalli nilabu verita jew sfida oħra malaj. Tlaqna. Ħajmis sissa, Neil, u naraw min se jgħażel id-direttori. Lien!
miskina ma waħda l-oħra. X'ti preferi għandek l-opportunità tażel jew verità? Tuġib mistoqsija jew kella. Verità. Verità. All right, mhux ngħidlek xejn. Għajdilna Minn biss il-verità. għandek? Oh my God. U l-mistoqsija din. F'ħajtek ġieli ħabbejt. U ma ġejx maħbuba lura. Eħe, naħseb. U ilu ħafna dan. Ejwa. Tajt jaħasra u ma ħaġ. Eħe, ma jiddispjaċini xejn, ma. Ekku ġrajnek, għaxissa, tajt, u għara xħat. Għajdil għalik. Rozet. Mela, ħanġu ma'kom minna u ftit sekondi oħra b'għaw maħna fadanna aktar lob, aktar sfidi x'namlu. Dan kollu ħanaraw ukoll minn ftit ieħor min se jkun dawk iż-żewġ parteċipanti li għandna llum, żewġ personatajiet li ħajlabu l-logħba tal-aħħar u għallu jiġu dikjarat il-winner ta' kollox. Ħankunu ma'kom ftit sekondi oħra dal-waqt għandna wkoll is-sodda taħat lif min se jitla fuq din is-sodda tkunu tafu propju. Lura magħna waqt ir-riklami aħna għaddejjin tlabnihom solennement jażlu propju il-min jixtiequ li jilab fil-logħba tal-antipasto u kulħadd tażel lil Beni! Ħajna fil-logħba tal-Fiorucci! Jiena l-aħħar li ġejtaw ma kont naf xejn. Issa tal-limt. Għamilt sena nistudja. Mawx għalik, mela, għandek tittamil antipasto? L-iktar ħaġa sempliċi li għad. Ver, taf tamlu antipasto? U ħafna. Ejja, ħanaraw, mela, għandek minuta ċans, ħanaraw, għandek għamnek il-salami, għandek il-prosciutto crudo, għandek il-Milano, 3, 2, 1, 0 jitla il-ħin, għandek minuta, emmu tala il-ħin, bil-mod. Għalax ħatwa għandek il-zebbuċ u koll, nuża zebbuċ, għandek il-ħalba l-samiku, mela, minuta għandek beni ġvidi tħaffif. Għalajt ħaniftaħlek il-zebbuċ, ħalli, ħanżommu l-ek, kara ħalli. Ejja, ben. Għankom titfaħ fuq l-injama? Mux tuqqa, le, użaq tittuża l-prodotti kollha, importanti, mela. Skont kif tal-limt tamlu fuq l-injama hekk? Għalajt, eħek, bil-mod. Itfa, itfa. Xu? Għandek. Mela, Nil, ħdejja, Nil. Għandek iż-zebbuċ, Mela. Tiftħu t-tab? Għasejjerek, tamme. All right, 18 sekonda. Li għandek il-kuċċarina? Għandek lingwanti xor. Ejja, Għaddej bil-kitarra. 8. U xek, sewa? 7. 6. Tamillu forsi naqra bassa, kif xaħra? Skada l-ħin! Mela. Għalbi ma jħobbux on decide, għadin. Mela, kellu juża kollox, x'taħseb Nil? Ejja, kommentijak ma laj? Titirrepjom u xek? Tirrepjom. Naħseb jien ħasib rebli, trid iddawwara. Dak chopping board, naħseb kien hemm daqsxejn ta' Ismali, x'taħseb għajdli? X'naħseb hemm għalfej da? Mela. Bil-fors? Mela. Le, ma sorry. Malaj? Xaħat għalli Ma jgħidx ejju. Imma tal-li prova ntu ilu. Ntu ilu, tal-li. X'taħsbu intom? Bravo, għalulu, bravo. Mur postok. Mux bek bis-saħħa tal-udjenza, verta xef ma tajlekx. U inti għandek il-prodotti Fiorucci. Mela, ejja hawnhekk ħankomplu verità jew kella sfida, imissu Beni, ħanaraw minn se jgħażed direttur tagħna tlaqna. Jista' jkun terġgħu tiġu għaliex ma nafux se jiġri. Jista' jkun li xi ħadd li ma ġiex, jista' jkun xi ħadd li għadu ma żilx. Nil, Darmanin, x'se tagħżel verità jew sfida? Minn għand Beni? Mux ħanejt verita sfida morru. Mela, ħanażlu sfida, importax bina xodaqt għandek idejk. Orrejt, Kif tħalt għalija? Mela. Kanta l-maħbuba tijak u tamel zifna mal-kanzunetta Sex Bomb. Għal-kant il-lum ġit. Għal-kant il-lum, mela. Jienet l-ek li bqajt kull Għanġiblek il-mikrofonu, grazzi ħafna. Ejalaw. Ma kunx naf. Ejalaw li jen. Ejalaw, jahdejja malaj. Ħares tej monitor, trid kanta u tisfen kif kien jagħmel propju. Ħanaraw xi filmat? U xek. Mela, din fidejk, tajjeb, preparat. Ma d-diska irrit nkun nafa, Mela. Irrit nara daqxej. Tittara u sex bomb. Proset, taf, mela, tlaqna, timprovizza.
Kompli. Ej, issa ġejja. Lila tittajt. Mux li tittajt Lila. Lejja tħares. Proset, mela, postok. Tikkis. Mela, ħatti kies jaħassa tal-kantajtin. Tijaw taw il-uktar ħarġ ma tawx klimi, apposta. Mela, jina wasalna biex nikkonkludu ma'kom. Alright, nispera li ħattu gost. Jina ħad gost nqatta l-ewwel ftitħin tal-programm magħhom, issa fadalna ħafna iktar dal-waqt għandna ħafna affarijiet ġejjin fosthom dik is-sodda li tilha xi ħadd mill-attur ta' Sarset ħanulkom biċċa sew x'se jiġri u fil-fatt ukoll li ħanamlu issa id-direttur tagħna se jagħżel lil dak jew lil dik illi propju derlu li kien jew kienet l-iktar sportivu allura ikun jew tkun qed ngħid għax għandna nisa u irġiel ir-rebbieħ jew rebbieħa ta' verità jew sfida waqt sibtek illum tal-kopji, sibtek speċjali. Ħajażel id-direttur. Fidejk, direttur, ħanaraw mini jew minnu dik il-persuna. Tony Camilleri għandna lil-lien, naraw fejn ħatiqa fil-kamera tagħna. Suspense. Nistennew u naraw. Rebaħ Beni! Proset li! Għatma rebaħ xer, batma siftek, proset, mela! Jina battilkom dal-programm, mela jina ħantikom il-regali kolla, fil-fatta li kom kolla għandkom regali, għandkom reps, grazzi lil-James Caterers, u kif ukoll il-Foodpack, grazzi ħafna lil-James Caterers, il jgħati ukoll dawn il-regali, grazzjom ukoll ħafna minn qalbina, ta' kol regali jgħatu, għandkom ukoll grazzi l-Aquatest Vitamin Water Black għal-kulħat, għandkom ukoll il-Fury għal-kulħat minn Romano Kassar, u għantukom ukoll il-ħelu mill-Candy Table tagħna, grazzi lil Dylan's House of Candy. Issa, għal-Beni, ir-rebbieħ ta' kollox. Ir-rebbieħ, l-overall winner li fil-fisem id-direttur tagħna għax kien l-iktar sportiv u kien l-iktar wet forsi li għamel sfidi wkoll waqt dan sibtek, għalik għandna dawn ir-rigali kollha. Mela, għandek ikla, għandek il-pizza tradizzjonali, miftija tradizzjonali Maltija, grazzi lil Razzett l-Antik, għandek ukoll voucher u rigal minn James Caterers, għandek ukoll l-antipasto tal-Fiorucci, għandek Vitamin Water Black, għandek fwiħa minn Poland Waters, The Perfumery, prodotti tax-xar, Code Zero Hair Interpreters, għandek ukoll Fury minn Romano Kassar, il-ħelu, aktar ħelu għandek minn Dylan's House of Candy, għandek il-pizza Petrus tija Kazel Maltija Capricciosa, Marinara Special Tuna, 4 stagioni, Peppers de Pepperoni, kitiċ ħatazel? 4 stagioni. 4 stagioni għatijak. U għandek u tajba di. U għandek u kol prodotti Kazamija. Dawk il-regali huma kollha ta' Beni. Proset. Għandu xi korra jinċilku waħdu. Mela. Għandkom u koll il-Fury, nixtin ringrazzja mill-ġdijt u koll l-Romano Kassar illi għawnek għamilna s-settana. U grazzi u koll lilkom, emmek li ħanamlu qabel ma morru biex jisan nisimaw u koll anki lil-Dominik, għanna ħafna ktar affarijiet ġejjin. Ħanitlobkom ters u kolla ejjew law li l-Candy Table kif jagħmlu fit-tiġi, għax u għatiċ. Ers u kolla, għanna kull ma kumna ftit ieħor, għandkom hawnhekk il-boros, alright, li għandkom miktub love is sweet. U iftħu l-boros u ħudu l-ħellu. Alright, ibilaw u kulu kem tifilħu. Mela, għana nkunu maħkom minna u niftiti ħoribqaw maħna. Fadalna ħafna ktar ġejjin, tisawx il-sodda, għanna u kol aktar kopji, dokkolu għaftiti ħor. Għarrom, titfax fil-ħendbek Liljana, ta? Alright, importanti. Ibqaw maħna, ibqaw